Id-dinja tal-kbar u dik taż-żgħar jiltaqgħu flimkien fil-kotba dwar l-aħwa Demolizz, miktuba minn Claire Azzopardi. Għal din ir-rokna iltqajna ma' Claire sabiex nitkixfu x'nebbaħ il-ħolqien ta' dawn il-karattri u l-avventuri tagħhom. L-aħwa Demolizz, jiġifieri Saver u Claudio Demolizz, huma il-protagonisti ta' triloġija dwarhom stess. Huma żewġ aħwa li għandhom kumpanija ta' twaqqih tal-bini. Il-kumpanija kienet fisem il-missier imut, jikbru ta' fidejhom u dawn jiddeċidu li flok jibdew iwaqqgħu il-bini li kraħ biex jibnu bini sabiħ kif kien jagħmel missierhom, jiddeċidu li jibdew iwaqqgħu l-iskejjel. Huma żewġ aħwa imqarbin, meta kienu tfal żgħar kienu mqarbin ħafna, kienet iddejjaqhom l-iskola, jobodu l-iskola, ma jridux jafu bl-iskola. Allura meta jikbru, speċi ta' jkunu qishom iridu jagħmlu kollox biex anka tfal oħra ma jibqgħux imorru skola jew jiġaluhom ma jħobbux l-iskola bħalma kienu huma. Bil-mod il-mod, Saver u Claudio Demolizz insomma jwaqqgħu l-iskola sabiħa fi Frulli Frilli flimkien ma' Mandy u Wendy, imma it-tfal li għalbidu jieħdu gost mingħajr skola għax danu sabiħ fil-ktieb u jagħmlu ħafna ġranet mingħajr ma jmorru l-iskola għalbidu kollox wartu żgħar, ma tibdew jiddejqu. U jibdew jirrealizzaw li, okej, kemm ħaddum mingħajr skola, kemm ħaddum ma tmurx titgħallem, kemm ħaddum tilab bil-kompjuter, kemm ħaddum toqgħod id-dar. U bil-mod il-mod jibdew jiffurmaw klikek. U f'dawn il-klikek jibdew jaraw ukoll kif sejjer terġa' tinbena l-iskola tagħhom, x'għandhom jagħmlu biex terġa' tinbena l-iskola tagħhom, mela jibdew bil-protesti, jidħlu fil-fond tal-problema ħajaraw min waqqa l-iskola u għaliex x'kienu l-intenzjonijiet tagħhom u jiskopru li fil-fatt kienu l-aħwa Demolizz u li l-għan tagħhom kien li waqgħu l-iskola u jieqfu hemm ma jerġgħux jibnu għamil ġdid. Kuku! Fis-6:09 nieqes żewġ sekondi kien idoq l-iżverja li jienu Saver Demolizz kien jiftaħ għajnejh it-tnejn bħal dak il-ġukarell mejjed li hekk kif tagħtih il-ħabel iqum f'salt. Kien bil-qeda fuq is-sodda b'daru dritt daqs tulipan u jtajjar il-barnuża rrigata pompom abjad minn quddiem wiċċu. Imbagħad kien ineħħi l-kutri l-ħoxnin minn fuq riġlejh, joħroġ saqajh miksija suf iswed innuklat mis-sodda, jistejra subajh ta' saqajh bidwiefer maħmuġin u mawġin il-ġewwa qishom bebbu xrieqed, iġebbet idejh il-fuq sa ma jmiss is-saqaf tas-sodda, jitfewwaq tfewwieqa riħa tekel tal-ġurnata ta' qabel li tried dar u jaqbes il-barra mis-sodda. Meta bdejt nagħllem, jiġifieri fl-1999, kont nagħllem fi-skola tal-bniet li kien jisimha Sir Luigi Preziosi. Illum l-iskola sabiħa ħafna tal-isport. Imma meta jien dħalt f'din l-iskola l-ewwel darba, minkejja li kif imqasma hija mqasma tas-sew sabiħ, kienet qisha ta' biċċiet, ma kienx qed isir renovar tal-klassijiet, kienet skola li ma tantx kienet nadifa, anzi kienet pjuttost maħmuġa, jekk jien naf jekk titkisser tieqa ma titranġax, kien hemm ħafna bart fiha, niftakar il-boards kienu għadhom biċ-ċok, meta kważi kull skola oħra kienu diġà bil-whiteboards. Insomma, u minn hemm bdiet ġejja din l-idea ta' renovar tal-iskejjel, ħanajtek. Huwa importanti li t-tfal jiltaqgħu ma' karattri ribelli. Roald Dahl kellu ħafna karattri ribelli. Il-kodba bħal daw ġew influenzati ħafna minn Roald Dahl, minn Andy Stanton, minn kittiba oħra li l-protagonisti jkunu ribelli, għaliex ma jistax ikun li it-tfal fis-soċjetà tagħna jibqgħu dejjem passivi, ma jistax ikun li qed jaraw id-dinja taqa' madwarhom u ma jgħidu xejn u kollox okej u kollox jibqa' dej jew ngħidu hija mhux xorta issa li hemm. U din ir-ribelljoni f'dawn it-tfal protagonisti f'dawn il-kodba nħoss li tista' tħeġġeġ, tista' hekk tixpruna l-tfal tagħna li ma jaċċettawx kollox kif inhu eżatt. Sewa li jistaqsu
li jaraw li jekk hemm xi ħaġa ħażina jitkellmu dwarha, jaraw kif jistgħu jibdluha. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.